Suppost ninsabu fl-eqqel ġimgħa tas-sajf Malti, ħafna jkunu bil-vaganzi u oħrajn ikunu għaddejjin b'ħidma. Ma taqta' xejn jippreparaw għall-festa tal-Assunta, iċċelebrata fil-15 ta' Awwissu. L-isfortuna ta' din is-sena hi li l-maltemp tellef ħafna minn din il-ħidma, imma żgur li ma qatax qalb id-dilettanti li komplew bil-ħidma tagħhom biex kemm jista' jkun igawdu dawn il-jiem ta' festa, kemm huma kif ukoll dawk li jżuru l-irħula rispettivi biex huma wkoll iduqu minn dak li toffri l-festa Maltija. Fl-imqabba l-preparamenti għal ħarqa ta' lejliet il-festa jinsabu fl-aqwa tagħhom. L-ispettaklu bit-torri tad-dawl rinomat ma' din il-lokalità kif ukoll siltiet ta' mużika sinkronizzati man-nar se jkunu għal darb'oħra l-attrazzjoni. Il-ħidma ma taqta' xejn fl-għaliqi ilha li bdiet. Diversi nies jagħmlu sagrifiċċju u ilhom xara hawnhekk jattendu kuljum ġal-għalqa fl-għaxijiet dik kienet ħafna xemx. Issa ilhom għal daw l-aħħar 15 minn filgħodu sa fl-għaxija. Jalla ma jkomplix it-temp jaħqarna, ħalli nkunu nistgħu jekk il-Madonna tgħinna nagħtu pjaċir in-nies bħalma dejjem għamilna s'issa. In-nar u parti biss minn din il-festa. Iż-żgħażagħ tal-lokalità għaddejjin ukoll b'ħidma biex il-ħamis filgħaxija jagħtu spettaklu huma wkoll fil-Pjazza tal-Imqabba b'nar sinkronizzat mal-mużika minn fuq il-gażin, xew ta' karti jisfnu mal-mużika kif ukoll spettaklu ta' dawl. Din is-sena wkoll qed jiġi kommemorat is-70 anniversarju mit-twaqqif tal-Orkestra Santa Marija f'din il-lokalità.